L-editt ta' Milan li propju fis-sena 2013 ġie mfakkar 17 ċentinarju mill-pubblikazzjoni tiegħu jimmarka ġrajja mill-aktar importanti fl-istorja tal-Kristjaneżmu. Dan kien l-editt li permezz tiegħu ir-reliġjon Nisranija ma baqgħetx aktar reliġjo illeċita, imma kien sar permissibbli u leġittimu li wieħed ikun ċittadin Ruman u fl-istess waqt iħaddan it-twemmin fin-Nazzarenu. Hawnhekk f'Malta f'postijiet bħal Birkirkara fejn tinsab meqjuma l-Imperatriċi Awgusta Santa Elena l-istess Imperatur Kostantinu, din il-ġrajja kienet ġiet imfakra kif xieraq. Imma llum nafu la darba nistgħu nistudjaw l-istorja a posteriori, jiġifieri billi niflu kif seħħew il-ġrajjiet tal-istorja, li editt bħal dan min-naħa l-waħda kien ta' ġid, imma min-naħa l-oħra kien ta' żvantaġġ kbir. Dan għaliex fil-qosor l-editt kellu jagħti bidu għal moviment Ċesaro-Papista min qatt kien jobsor qabel l-era ta' Kostantinu li l-istat qatt jindaħal lill-Knisja fit-tmexxija tagħha, fis-sejħa tal-isqfijiet tal-konċilji, fil-mogħdija tal-liġijiet, fl-għażla tal-isqfijiet, fil-bini tal-bażiliċi u f'elf tentufa oħra. Ma kienx editt dak ta' Milan. Minħabba fih l-intħil tal-politika fit-treġija tad-dajsa ta' Pietru kotor fuq li kotor. Kostantinu innifsu li skont it-tradizzjoni tammet fuq soddet mewtu indaħalu stess f'ċerti oqsma li kienu purament ta' natura spiritwali. L-imperatur m'għandux jaqsam xejn mal-Knisja, kienet lajta tal-Isqof Donatu meta ppreżentawlu digriet ta' kundanna min-naħa tal-Imperatur Kostanzu. Il-parti l-kbira tal-ġlieda bejn il-Knisja u l-Istat fis-seklu 4 wara Kristu tirrigwarda din il-problema. Kien għadu ħaj Kostantinu meta l-Imperatur u l-parti l-kbira tal-Insara kienu tal-fema li jkun aħjar li hu jindaħal għal ġid tal-Knisja. Aktarx li l-illa ta' Neruni u dik ta' suċċessuri tiegħu l-aktar Dioklezjanu kontra l-Insara kienet tanta daħajja fil-memorja ta' dawk fl-ewwel sekli li l-intervent ta' imperatur għal ġid tal-Knisja kien meqjus bħala wieħed li jista' jreġġa' lura dawk il-ġrajiet hekk ta' niket. L-ewwel li ndaħal l-imperatur kien fil-każ ċelebri ta' Donatisti, waħda mill-ewlenin kontroversi Insara. 6 xhur biss wara r-rebħa tiegħu fuq Massenzju, Kostantinu ndaħal meta ra li Donatisti rigorużi ma kinux se jaċċettaw lil Ċeċiljanu bħala isqof ta' Kartaġni għaliex huwa kien ġie ordnat minn traditor, jiġifieri minn wieħed li kien ikkonsenja jew ittradixxa l-iskrittura quddiem l-awtoritajiet imperjali fi żmien il-persekuzzjonijiet. Permezz tal-editt ta' Kostantinu kienet twaqfet it-teddida tal-Imperu Ruman kontra l-fidi Nisranija. Imma minkejja dan, il-Knisja qatt ma tieqaf tfakkar u tiċċelebra il-martri tagħha li mqar fi żmienna huma bosta u mingħajr att.